Fil-Isptar Ġenerali ta' Għawdex tnieda servizz ġdid għal pazjenti tal-onkoloġija li jmarka pass importanti l-qoddim fil-kura ta' sostenn għal pazjenti li jkunu għaddejjin minn trattament ta' kimoterapija. Dan is-servizz sar possibbli grazzi għal donazzjoni ta' Magna Paxman Scalp Cooling mill-Fondazzjoni Action for Breast Cancer. L-introduzzjoni ta' din it-teknoloġija tippermetti lil pazjenti li jirċievu l-kimoterapija biex jibbenefikaw mill-istess għażla ta' konservazzjoni tax-xahar li diġà hija disponibbli fiċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo. Is-sistema ta' tkessieħ tal-kranju iddiżinjata apposta biex tnaqqas it-telf tax-xahar ikkawżat mill-kimoterapija u bekk tappoġġja l-benesseri tal-pazjent, tnaqqas parti mill-pis emozzjonali tat-trattament u tgħin lill-pazjenti jżommu sens ta' normalità matul il-vjaġġ tagħhom fil-kura. Preżenti kien hemm il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela li qal kif permezz ta' din il-magna pazjenti Għawċin li jirċievu kura għal kanċer se jingħataw dan it-trattament f'Għawdex stess. Dan huwa pass li jikkumplementa l-isforzi tal-Gvern u tal-istaff f'dan l-isptar biex is-servizzi tagħna tal-kanċer ġewwa Għawdex kull ma jmur dejjem jiżdiedu. Biss is-sala li qegħdin fiha hawnhekk ħatkun imkabbra biex kemm jista' jkun pazjenti li m'għandhomx bżonn imorru l-Isptar Malta jirċievu trattament kollu hawnhekk stess. Min-naħa tagħha, iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Action for Breast Cancer, Esther Sant, awgurat li din il-magna tgħin il-pazjenti li għaddejjin mill-kura tal-kanċer u li tħalli impatt pożittiv fit-trattament tagħhom. L-Action for Breast Cancer Foundation hija onorata li qed tagħmel din il-lotja tal-Scalp Cooling Machine lill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn lan ewlieni tagħna u li pazjenti Għawċin m'għandhomx għalfejn jagħmlu traġitt bil-vapur waqt li għaddejjin minn din it-tbatija tal-kimoterapy sabiex jieħdu s-servizz li kemm jista' jkun ma jwaqax ix-xahar minħabba l-kimoterapija. Aħna nawguraw li din il-magna tintuża mill-pazjenti sew dawk li għaddejjin minn breast cancer u anka li jkunu jixtiequ jużawha u tħalli l-frott mixtieq.